Professjonisti mediċi li jaħdmu full-time fis-settur pubbliku m'għandhomx jiġu penalizzati. Hekk sostna wieħed mill-professjonisti fil-primawla tal-qorti wara li grupp kbir ta' 111 professjonist mediku ippreżentaw protest ġudizzjarju kontra l-Gvern wara trattament diskriminatorju fil-kondizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Huma argumentaw li t-tobba li jaħdmu fis-settur pubbliku biss jiġu inċentivati ferm inqas minn tobba oħrajn li jipprattikaw ukoll fil-privat anki jekk huma jaqdu l-istess dmirijiet u jġorru l-istess responsabbiltà. Fil-qorti huma stqarrew kif il-prinċipju ta' paga ugwali għal xogħol ta' valur ugwali qed jiġi miksur mill-Gvern preżenti. Fil-protest jisemma wkoll il-ftehim settorali ffirmat bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li sar lura fi frar tal-2022, ftehim li skont huma ħoloq sistema zbilanċjata fejn dawk li jażlu li jaħdmu esklusivament fis-servizz pubbliku jispiċċaw finanzjarjament żvantaġġati. L-istess protest ġudizzjarju jwissi li din id-diskriminazzjoni għandha konsegwenzi serji mhux biss għat-tobba mill-quta iżda anke s-sistema tas-saħħa f'Malta. Il-professjonisti mediċi li ffirmaw dan il-protest dikjaraw li ser iżidu l-isforzi tagħhom jekk dan il-Gvern ma jirrispondix b'mod xieraq u fl-immedjat għal dak li qed jisħqu fuq huma. Anke għaliex jemnu li minħabba f'hekk ser ikun hemm ferm inqas professjonisti li jiddedikaw ħidmiethom esklusivament tas-settur pubbliku, settur li hu dejjem aktar fil-bżonn ta' professjonisti varji. Dawn il-111 professjonisti jinkludu tobba, konsulenti, kirurgi, speċjalisti u anki psikjatri.